Waqt ċandira fuq TVM, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana konferma li biex ħaddim jieħu pensjoni sħiħa jrid ikollu 42 sena kontribuzzjonijiet tal-NI. Dan ħareġ b'mod mill-aktar ċar meta Caruana kien affaċċjat bl-argumenti b'saħħithom milli jagħmel ix-Shadow Minister tal-Finanzi Graham Bencini fuq ix-xandir nazzjonali. Illum dawk in-nies kollha għandhom 24 sena illum jistgħu jieqfu jaħdmu ta' 65 u jkollok il-pensjoni full. Mill-ewwel ta' Jannar wara miżura li inti ħabbart fil-budget, din l-istess persuna ta' 24 sena tista' tieqaf taħdem ta' 65 għax intat u naqbel miegħek hawnhekk li ta' tirtirar ma mistejtix. Imma ħajkollha tħallas sena oħra ta' kontribuzzjonijiet wara di l-persuna tirtira. Nistgħu noqogħdu nilagħbu bis-snin. Imma iva jew le, sempliċi di. Mela iva. Nistgħu noqogħdu nilagħbu bis-snin u ngħidu għal 25 xiġri, 26 dan eżempju ta' 26 xiġri. Waqt l-istess programm ħareġ ukoll evidenti li l-Gvern se jibqa' jirreżisti li jneħħi t-taxxa minn fuq l-għajnuna l-lowli tal-ħajja. Id-deputat nazzjonalista ta' eżempju kif fuq 5 euro u 24 ċenteżmu għajnuna tal-kola f'każ ta' ħaddiem li ħallas taxxa bi 25% għandek 3 euro u 39 ċenteżmu li jmorru għand l-impjegat u euro u 31 ċenteżmu li jmorru fil-but tal-Gvern. Clyde Caruana kien mistoqsi wkoll dwar il-proġett tal-inwadar u proġetti oħrajn li għadhom fuq l-iskaffa. Bil-Ministru isiba diffiċli ferm biex jagħti spjegazzjoni. Nerġgħu niġu issa baġit ieħor. Belenku sħiħ ta' proġetti li għandhom isiru jekk jiġri bħalma ġara fis-sena li għaddiet jew ta' qabel ser nerġgħu naqgħu b'xejn. F'dak li għandu x'jaqsam l-inwadar informati li l-problema ewlenija kienet il-tip ta' ħamrija u l-livell kemm hemm profondità ta' ħamrija u anke x'tip ta' siġar warbux li jista' jkun hemm għaliex il-life span tagħhom tista' tkun qasira minħabba li allura qabel ħabbartu dik kienet proposta elettorali tal-Partit Laburista mhux aħjar għamiltu l-istudji. Qed ngħid kienu huma l-isfidi, naf li l-Ministru konċernat xorta waħda tara x'tista' tagħmel. U dwar il-flus li nsterqu minn Vitals u Stewart anke hawn il-Gvern għadu qed jistenna l-eżitu tal-arbitraġġ illi nfetaħ mill-istess kumpanija barranija. U l-flus li nsterqu ħadd jiġbruhom jew le? Il-Gvern taf li għaddej bil-każ barra il-pajjiż sabiex iva kwalunkwe ħaġa li tista' tiġi rifonduta lura mill-soċjetà in kwistjoni jittieħdu l-flus. Dik tikkonferma ħajnġabru. Qed nikkonferma li għaddej każ il-qorti wara minn Malta. Il-Ministru għalaq bil-istqari li d-diskors tal-baġit kien ċar dwar il-mudell ekonomiku biex Shadow Minister jinsisti li Clyde Caruana u Roberta Bela lanqas dwar din mu jaqblu bejniethom.